Il-kumpanija Maltija Inbound Muse li fost l-oħrajn tispeċjalizza fl-oqsma ta' riċerka u l-innovazzjoni, it-teknoloġija, l-informatika u l-intelligenza artifiċjali għaddejja b'ħidma sabiex tkabbar l-operat tagħha u anke iżżid il-ħaddiema. Din il-kumpanija li twaqfet fl-2015 minn żewġ żgħażagħ Maltin ilha dawn l-aħħar snin twettaq proġetti innovattivi. Inbound Muse irnexxielha tiġbed lejn Malta kumpanija importanti Irlandiża tal-intelligenza artifiċjali li issa fetħet uffiċċini fi Smart City. Flimkien dawn il-kumpaniji qed jikbru brata maġla u se jibqgħu iffukati fuq l-innovazzjoni u l-iżvilupp tal-applikazzjonijiet tal-intelligenza artifiċjali għas-suq globali. One News tkellem ma' wieħed mill-fundaturi ta' Inbound Muse u l-ispjega minn bdew u x'se jaspiraw għal din is-sena. Bnejna bażi tajba ta' innovazzjoni b'nies vera intelligenti ħabrika ħafna lokalment minn ħażabbar u minn hemm bnejna prodott internazzjonali at this point u tim ta' 10 min nies li iktar ma nespandu barra minn xtutna ħankompru nżidu daw it-talenti u dan it-tim sa 20 ruħ sal-aħħar ta' dis-sena. Fi żjara lil Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici jagħmel għand din il-kumpanija, spjega li din il-kumpanija hija eżempju tajjeb ta' kif tista' tissaħħaħ permezz ta' finanzjament mill-programm Horizon 2020 imħaddem mill-Kunsill Malti għax-xjenza u t-teknoloġija. Illum ġejna nitkellmu dwar storja ta' suċċess ta' żewġ żgħażagħ li għamlu innovazzjoni li bis-saħħa ta' l-innovazzjoni ġabu fondi direttament minn Horizon 2020, illum sar jisimha Horizon Europe, u anke ħolqu postijiet tax-xogħol, fil-fatt ħolqu 10 postijiet tax-xogħol li din is-sena qed jaraw li jkomplu jkabbru u jespandu. Dan hija storja ta' suċċess li aħna nemmnu li hija l-futur ta' dan il-pajjiż għaliex aħna rridu li r-riċerka u l-innovazzjoni tkun fil-qalb ta' dak illi nagħmlu aħna bħala pajjiż.